Għad kbir ta' organizzazzjonijiet li jirrappreżentaw is-seturi kollha tas-soċjetà u firxawisa ta' msieħba soċjali preżentaw petizzjoni lill-Parlament fl-aħħar tentattiv biex jikkonvinċu lill-Gvern biex introduċi qafas regolatorju aktar b'saħħtu la darba iddeċida li jaġġel b'abbozz ta' liġi li jirregola l-użu tal-kannabis. Il-petizzjoni ġiet iffirmata wkoll mill-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca u għadd ta' akkademiċi mill-Università ta' Malta. L-organizzazzjonijiet iddeċidew li jagħmlu dan l-aħħar tentattiv peress li jagħmlu li din il-kwistjoni hija waħda kritika b'implikazzjonijiet estensivi għas-soċjetà. Dan wara li l-Gvern injora bosta emendi u nsista li għaddi qafas regolatorju dajjef ħafna li jirriskja li jħalli impatt negattiv kbir fuż-soċjetà tagħna, speċjalment fost it-tfal iż-żgħażagħ u l-aktar vulnerabbli. Il-petizzjoni titlob lill-Parlament biex jemenda s-sitt aspetti tal-liġi l-għanwa li jinħoloq qafas regolatorju aktar b'saħħtu u jittaffew ir-riski possibbli għas-soċjetà li din il-liġi tista' ġġib magħha. Is-sitt punti li qed jiġu proposti huma li tiżdied l-età meta l-konsum tal-kannabis isir legali minn 18 għal 25 sena, tiżdied id-distanza tal-klabs tal-kannabis minn skejjel ċentri taż-żgħażagħ u istituzzjonijiet post-sekondarji minn sempliċi 250 metru għal kilometru. Tirdoppja l-multi għat-tepjib tal-kannabis u d-dim it-tfal u fil-pubbliku. Titneħħa l-possibilità permessa fil-liġi li l-kannabis titkabbar f-residenzi maġem pliskejjel. Jiġi regolat l-ammont ta' THC permess fil-kannabis u tinżab mod ċar is-sitwazzjoni preżenti fejn il-kampanji tal-gvern dwar l-użu ta' droga jiffukaw esklusivament fuq miżuri ta' prevenzjoni li jispjegaw ir-riski tal-użu tal-kannabis. Il-petizzjoni qed titlob lill-membri parlamentari biex jisimgħu il-vuċijiet tal-organizzazzjonijiet kollha, korpi kostitwiti, esperti mediċi, edukaturi, professjonisti mill-qasam psikosoċjali, akademiċi, organizzazzjonijiet b'snin ta' esperjenza fil-qasam tal-prevenzjoni ta' droga, ex-users ta' droga u ħafna oħrajn li kollha esprimew it-tħassib serju tagħhom dwar din il-liġi proposta.